F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ħabbar li se jressaq mozzjoni ta' sfiduċja kontra l-Gvern, il-kap tal-Oppożizzjoni ma kellu ebda forma ta' kundanna għal persuni li quddiem il-qorti aggredew lill-ġurnalisti. Mistoqsi dwar x'passi se jkun qed jieħu fil-konfront ta' dawn il-persuni, uħud minnhom qrib tiegħu Busuttil ikkundanna biss lill-ġurnalisti. Ara, hija tassew ta' dispjaċir illi il-mezzi tax-xandir tal-Partit Laburista jitrattaw suġġett daqshekk gravi u daqshekk serju bħal dak li qed nitkellmu fuqu aħna llum billi jippruvaw jiddevjaw l-attenzjoni. Dak li seħ nhar l-erbgħa kien ikkundannat minn ħafna fejn saħansitra anke l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ħareġ stqarrija. Iżda Simon Busuttil m'għandux problema bih. Li għandna gvern illi mhux qed iġib ruħu kif suppost. Il-partitarji tiegħek ġabu ruħhom sew il-bieraħ Dr. Busuttil. Ġib ruħek b'dan il-mod u tkompli tikkonferma kemm il-poplu Malti jixraqlu. Ġifieri il-partitarji tiegħek ġabu ruħhom kif suppost il-bieraħ ma uġibniex fuqha. Għal Simon Busuttil l-uniku problema huma l-ġurnalisti li wara kollox marru attività li stedinhom għalijaw. Jien għamilt diskors ma tikkundannax l-att li sar però mill-partitarji tiegħek Dr. Busuttil. Sabiex ma jaqgħux għal provokazzjonijiet tal-Partit Laburista. U nittama jien illi il-Partit Laburista jaraf jagħmel pass lura mix-xifer. Intant il-Gvern irreaġixxa għal mozzjoni ta' sfiduċja billi qal li l-Gvern jinnota dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni u se jipproponi li l-mozzjoni mresqa minnu tiġi diskussa il-ġimgħa d-dieħla stess.